L-iskandlu tal-Electrogas huwa wieħed biss minn lista sħiħa ta' skandli li ilna nisimgħu bihom għal dawn l-aħħar 8 snin ta' Gvern Laburista. L-istess gvern li tul il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fil-Parlament baqa' ċass waqt li membri tal-Oppożizzjoni staqsew serje ta' domandi diretti lill-eks direttur ta' Nexia BT Brian Tonna. Jiena qed nifhem li inti awditur u accountant. Nażel li ma nirrispondix. Sewwa ngħid li inti s-sit tal-kumpanija Nexia BT. Nażel li ma nirrispondix. Ngħid sew li apparti Nexia BT inti għandek ammont kbir ta' kumpaniji oħra. Nażel li ma nirrispondix. Lil David Gallia inti tafu Nażel li ma nirrispondix. x'relazzjoni professjonali jew personali kellek ma' David Gallia matul is-snin. Nażel li ma nirrispondix. Fejn kont skola sur Tonna inti? Nażel li ma nirrispondix. Waqt li kienu qed isiru dawn il-mistoqsijiet, wieħed jinnota fost l-oħrajn il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo illi għażel li jipposponi għal darb'oħra id-domandi illi qal li għandu l-istess għamlu sħabu tal-Gvern. Skont Clayton Bartolo, dak li sar fil-PAC huwa aġir li jiddefendi l-interessi tal-poplu Malti Wawċi. Aħna qegħdin niddefendu għal darb'oħra lill-poplu Malti Wawċi. L-iskandlu tal-Electrogas kien kundannat bi kliem iebes mill-Awditur Ġenerali huwa propju dan ir-rapport li bħalissa jiġi diskuss mill-PAC. Iżda minkejja din il-kundanna fuq il-mod kif intefqu flus il-poplu, l-esponenti tal-Gvern jibqgħu jirrepetu l-istess retorika. Aħna qegħdin niddefendu għal darb'oħra lill-poplu Malti Wawċi. Intant, huwa mistenni li l-Speaker jagħti deċiżjoni min-naħa tiegħu dwar dak li għamel Brian Tonna fejn il-Partit Nazzjonalista qed jitlob li Tonna iwieġeb id-domandi kollha li saru.